kull jum li jaddi t-teknoloġija aktar tilab rwol ċentrali fil-ħajja tagħna kull jum. U allura sa rridu naraw kif iktar ma tkompli tikber l-ekonomija anke fil-qafas tal-ekonomija diġitali u iktar ma nużaw teknoloġija anke fuq livell personali, irridu naraw li l-poplu jkun edukat biżejjed, edukat fis-sens li jkun jaf ir-riski wkoll li ġġib magħha t-teknoloġija. U allura bdejna kampanja, nkun qed nagħmlu kampanja intensiva ħafna fuq kull mezz tal-midja tagħna, ġifieri kemm il-midja tradizzjonali, televiżjoni, il-gazzetti, kif ukoll il-midja bħa social media teknoloġika ġdida, però ħammorru wkoll nużaw idejat innovattivi. Sto eżempju fid-drama, fejn aħna waqt id-drama kun qed ngħaddu messaġġi wkoll fuq l-importanza ta' cyber security. Immaġinaw eżempju inti il-mobile tiegħek id-data kollha li jkollok fuq il-mobile tinti liflek jew jisraqilek xi ħadd. Immaġina b'dik id-data inti jew mingħajr dik id-data kif tinbidel ħajtek mill-lejl għan-nar. U allura dawn l-affarijiet reali li ħankunu aħna qegħdin nurhom ukoll permezz tal-messaġġ li qed inwasslu u nagħtu informazzjoni wkoll eżempju kif għandek tuża l-email, kif m'għandekx tużah, l-spam email x'inhuwa, kif ma tagħmel password, x'tibta password tista' tagħmel u x'ma jaqbillek x'tagħmel. Din hija parti mill-kampanja edukattiva li ħankunu aħna qegħdin nagħmlu bħala gvern. Qisu sentejn ilu l-NCSS, il-Kumitat NCSS, illonċjajna n-National Cyber Security Strategy, kampanja nazzjonali illi waħda mill-għanijiet tagħha hija proprju li nġielu n-nies jifhmu kemm importanti cyber security. Bdejna l-ewwel sentej billi spjegajn ilhom il-protezzjoni bażika x'iridu jagħmlu, kif iridu jgħidu ħsieb, x'inhu l-impatt tagħhom u dawn l-affarijiet, issa tħanna fit-tieni fażi, fażi iktar intensiva, fażi iktar ittargetjata li udjenza partikolari, fejn kun qed nindrizzaw iż-żgħażagħ b'talim, scholarships, b'information u dawn l-affarijiet il-small and medium enterprises biex ngħinuhom jipproteġu u dejjem isaħħu li jużaw it-teknoloġija id-domain tagħhom. Wieħed iħares lejn ir-realtà tal-ħajja, wieħed isib l-attakki diġitali huma xi ħaġa kontinwa jsiru fuq il-pajjiżi kollha, kemm kbar u kemm żgħar. U għalhekk pajjiżna huwa importanti li jkun dejjem ippreparat kemm fit-taħriġ li jsir, kif ukoll fit-teknoloġija li jkollu r-risorsi umani li jkunu trenjati biżejjed biex ikunu jistgħu jilqgħu jekk ikun hemm forum ta' attakk, ikunu jistgħu jirrispondu f'każ li jkun hemm attakk simili u wkoll kif jistgħu jġibu s-sistemi lura għan-normal, speċjalment sistemi li jkunu ta' importanza kbira għal pajjiż, għax attakk diġitali jista' jwaqqaf fih pajjiż, jista' jagħmel ħsara l-ekonomija. U għalhekk huwa importanti li fl-aġenda ta' pajjiżna jkun il-fuq.